Sajt jam l-inventarju, fuq il-reskju equipment, dan li jużaw f'inċidenti ta' traffiku. Kif għalli kol, dejjem morru b'ġiġ vetturi. Waħda biex jekk jiġi inċident vettura, waħda jiġi xi ħaġa f'equipment igenna dejjem wieħed spejjer. Kif ukoll jekk għandna vettura maħbuta u naħdmu m'ġiġ naħid, ma noqgħux ngħaddu l-għodda bejnna ħa oħra. Issa kru jaqbad ġenb u kru jaqbad ġenb. Bażikament dan fihom għandek ix-xirs u l-spreader. Ix-xirs li qed fejn bħalissa nużaw biex jaqta' taqta' pilastru u dejjem għandna proċedura kif naqtaw. U l-spreader hija biex taqla biba u ismu jew biex jiftaħ biba jew kellha timbotta pilastru jew kellha tista' taqbaddu anke ktajjem jew biex tiġbed dashboard roll jew tiġbed sterikum persuna biex tiġbdu biha. Issir kull filgħodu niċċekkjahom kull filgħodu, inħadmuhom u naraw il-fuel u żejt u affarijiet kollox sewwa u xejn hija familiarization mal-equipment li huwa l-operator qed iħaddimhom kuljum mhux xejn bħala training. Mill-insenaraw, għaw numru kbir ta' equipment differenti, ta' kullħat ikun jaffjuża kollox, xana? Għalek, fl-inventarju aħna nieħdu records, jina kull persuna xtajta inventarju u kull kemm issa jkun inqelbilha. Ġifieri mhux dejjem tagħmel li vettura l-arvi fort ta' rescue, daqqa rescue, daqqa fire engine, daqqa water carrier, daqqa timetable ladder. Għax hija fil-ħodu di sija li tagħmel mill-vettura hija dejjem inti ma tippratika iktar tkun taf fejnhom l-affarijiet u tkun taf tużhom u tħaddimhom kuljum. Xi ħaġa ta' kuljum dejjem għaddejja, allura dejjem iddaħħal f'moħħok iktar affarijiet. Breeding apparatus dak huwa ħajjitna aħna. All right? Dak huwa ħajjitna huwa urwa mimli għabarja normali, ġifiri bħal mal-arja li qed nieħduha u barra, ġifiri huwa mimli barja normali, all right, li qed jagħmel Mario bħalissa, all right, qed jiċċekkja mid-demand valve biex jara ċ-ċilindru għandu x-xilik, all right, għax jekk għandek x-xilik x'imkien, dak il-BA jiġi mneħħi minn ġol vettura u jiġi replacejat u jiġi replacejat mill-ewwel. Dik li kienet jiċċekkja issa, dik tissejjaħ id-DSU, Distress Signal Unit. Meta nkunu deħlin ġewwa, aħna wieħed waħdu ma jidħol qatt. Alright, tħanna tnej flimkien u ħriġna tnej flimkien. Żara xali jedha wer barba tnejn, Gerrit Morlici u Mario Muscazzi, il-Gaspajja ta' San Juan.
Il gym non è un po' la fine. Ma che? Ti do? Io ho fatto.